Il-każi attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna issa qabżu sew l-450. Sa Mejju li għadda l-affarijiet deru taħt kontroll tant li ftit li xejn kien għatfadal każi attivi. Iżda issa il-virus olla rasu sew u fl-aħħar ġimgħat rajna numru ta' każi ferm akbar minn qabel. Minkejja dan u minkejja li n-numri jitkellmu waħedhom, il-Prim Ministru Robert Abela qed jgħid li s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll. Is-sitwazzjoni hija kontrollata b'mod mill-aktar tajjeb. Ikkonferma li s-sitwazzjoni għadha taħt kontroll. Net News iżżar it-toroq tal-Belt Valletta u staqsejna lill-pubbliku jekk is-sitwazzjoni hix verament taħt kontroll. Fimni, qed jippruvaw jagħmlu hekk, ma tixtara l ma nafx kemm raġgħu sabu. Tkun taħt kontroll, l-poplu ma jkunx edukat, jaffeċ fuq xulxin, ma jsegwix l-ordnijiet, xorta ħadd ikber il-marda. Ġifier il-kontroll ħaj jispiċċa. Millat Maltin minix qed nara normali, per millat turistiku kellem turisti jew għalija jien. Sfortunatament naħseb li le. Nixtieq li tkun aħjar ovvjament minn kif inhi. Għalija mhux taħt kontroll għax l-affarijiet jiżdiedu qegħdin. Flok jonqsu, kulħadd jieħrab bl-amment. Però hemm xi ħaġa li tidher mhux qiegħda sew. Kien kutajjar għal Net News mill-Belt Valletta.